28 ta' Awwissu, Santu Wistin ta' Ipona. Isqof u duttur tal-Knisja, għex bej it-354 u l-430. Santu Wistin twilet fit-13 ta' Novembru minn missier pagan Patrizzju li kien kunsillier ta' muniċipju u minn omm Nisranija Kattolika Monika ta' razza Bebrea f'Tegaste fin-Numadija, illum l-Arġelija, minħabba l-edukazzjoni li kellu u kien marbut b'ruħu u b'ġismu ma' Ruma, mal-Imperu Ruman u mal-kultura Rumana. Studja f'Tegaste fejn twieled, wara kompla jistudja fil-belt ta' madwar ġewwa l-Arġelija. U mbagħad temm l-istudji f'Kartaġni. Meta kellu 12 sena kien se jmut minħabba x-xedda li qabditu u kien se jitgħammed, imma billi għaddielu u baqa' ma tammitx żgħir. Ta' 19 sena tbiegħet mill-fidi Kattolika. Wara li qara l-ktieb ta' Ortensju ta' Ċiċerun li kien iħajjer għat-triq tal-filosofija, Wistin sar Manikew. Issa mietlu missieru u reġa' lura lejn Tegaste u miegħu ħa il-mara li kien jgħix magħha u lil-binhom Adeodat. Ommu ma laqathomx għandha u beda jgħallem il-grammatika Latina fl-istess Tegaste. Wara huwa qabad jgħallem ir-retorika l-ewwel f'Kartaġni u mbagħad f'Ruma u fl-aħħar f'Milan. Kien għaċċan għall-erf u sab dak li xtaq meta sema lill-isqof ta' Milan San Ambroċi Priedka. Dan l-isqof qaddis flimkien mal-istudji ta' neoplatoniċi enuh iħoll il-problema tal-materjaniżmu u tal-ħażen. Bil-qari ta' San Pawl u qeleb il-problema tan-naturaliżmu u fehem li Kristu mhux biss hu li mgħallem imma wkoll il-feddej. Hekk wasal biex aċċetta il-medjazzjoni divina u l-grazzja u fl-aħħar wasal ukoll għall-konverżjoni tiegħu. Wistin ikkonverta fl-ewwel jiem tax-xahar ta' Awwissu tas-sena 386, jiġifieri 44 sena qabel ma miet bħala isqof ta' Ipona. Bejn il-konverżjoni u l-episkopat tiegħu għaddew ftit inqas minn 10 snin, imma dan kien perjodu mimli progress spiritwali u kisba ta' tagħlim tat-teoloġija Kattolika. Hekk kif ikkonverta uħa żewġ deċiżjonijiet kbar, dik li jirrinunzja għat-tagħlim ta' rettorika u dik li jirrinunzja għaż-żwieġ. Hekk qrib it-tmiem ta' Ottubru tas-sena 386 Wistin irtira f'Kassiġjaku x'aktarx Kossango fil-Branza biex hemm iħejji ruħu għall-Magħmudija. F'dan il-post hu għamel inqas minn 5 xhur għaliex fl-ewwel ġranet ta' Marzu tas-sena 387 u reġa' lura lejn Milan, inkiteb katekumenu, segwa il-kors tal-katekeżi li jagħmel Ambroġju u kien mammed flimkien ma' Alipju sieħbu u Adeodat ibnu fil-lejl ta' bejn l-24 u l-25 ta' April, il-Viġilja tal-Għid tas-sena 387. Ommu kienet preżenti għall-Magħmudija tiegħu għax hi kienet marret tfittxu u kienet iltaqat miegħu f'Milan xi sena qabel. Wara l-Magħmudija, Santu Wistin flimkien ma' ommu u ma' xi ħbieb tiegħu kien se jirritorna lejn l-Afrika, imma ftit wara li waslu f'Ostja Tiberina ommu mardet u mietet. Wistin reġa' lura lejn Ruma u baqa' sas-sena ta' wara jikteb il-kotba u jitkixxef iżjed dwar il-ħajja monastika. Wara l-mewt tal-Imperatur Massimu li ġrat f'Lulju jew f'Awwissu tas-sena 388, Wistin ħalla Ruma u mar Tegaste fejn beda il-ħajja komunitarja flimkien mal-ħabib tiegħu u ma' Adeodat li mbagħad miet minn sena sa 3 snin wara. Fis-sena 391 Wistin mar Ipona bil-ħsieb li jsib xi post fejn ikun jista' jwaqqaf knisja. F'din l-okkażjoni huwa aċċetta kontra qalbu li jkun ordnat saċerdot. L-isqof Varerju
taħ biċċa mill-kwartier nisrani biex waqqaf hemm il-monasteru tal-lajċi li xtaq jibni. Huwa beda jagħti ruħu għal iżjed ħajja ascetika, għal iżjed studju tat-teoloġija u fl-istess ħin beda l-ħidma tiegħu tal-predikazzjoni. Fis-sena 395 jew inkella 396 u kien ikkonsagrat isqof. Għadda xi żmien jgħin lill-isqof Valerju, imbagħad għall-inqas minn Awwissu tas-sena 397 u beda l-ħidma tiegħu propja bħala isqof ta' Ippona. Meta sar l-isqof tal-post, Wistin ħalla il-monasteru tal-lajċi fejn qabel kien superjur u mar fid-dar tal-isqof u għamel minn din monasteru tal-kleriċi. Bħala isqof Santu Wistin ħadem bisħieħ kemm fid-djoċesi tiegħu kemm fid-djoċesijiet oħra fejn mar ħafna drabi l-aktar biex jippredika u kemm għall-Knisja Universali l-aktar bil-kitba tiegħu. Fid-djoċesi tiegħu Wistin kien jippredika regolarment darbtej fil-ġimgħa, jiġifieri s-Sibt u l-Ħadd. F'xi okkażjonijiet kien jippredika għal ġranet sħaħ wara xulxin, meta mhux ukoll jagħmel żewġ predki kuljum. Kellu wkoll laqgħat tal-isqof mal-membri tad-djoċesi u dan biex jisma' u jaqta' is-sentenzi fil-kawżi li kienu jippreżentawlu l-fidili. Xi kultant dawn il-laqgħat kienu jdumu ġurnata sħiħa. Kellu wkoll jieħu ħsieb il-fqar, ir-romol, l-iltima permezz ta' tqassim ta' affarijiet meħtieġa għall-ikel u għall-ħajja mill-imħażen li kien hemm apposta fil-kwartier nisrani. Kien jieħu ħsieb it-tagħlim reliġjuż tal-kleru li fosthom ġab riforma kbira bil-ħsieb li s-saċerdoti ikunu aktar kapaċi teoloġikament u liturġikament. Organizza il-monasteri kemm tal-irġiel kif ukoll tan-nisa. Kien iżur il-morda fi djarhom stess u kien jaqbes għall-fidili quddiem l-awtorità ċivili. Kien ukoll jieħu ħsieb l-amministrazzjoni tal-ġid tal-Knisja, xogħol li kien jagħmel kontra qalbu. Għall-Knisja tal-Afrika u b'xi mod għall-Knisja Universali u ħasem f'diversi konċilji Afrikani. Kiteb ħafna ittri bħala tweġiba għal problemi jew mistoqsijiet li kienu jagħmlulu. Ħasem f'disputi pubbliċi mal-eretiċi meta tqum l-okkażjoni fosthom fil-konferenza tas-sena 411 bejn l-isfijiet Kattoliċi u l-isfijiet Donatisti u ħadem ħafna għal soluzzjoni tax-xizma Donatista u tal-kontroversja Pelaġjana. Huwa miet fit-28 ta' Awwissu tas-sena 430 fit-tielet xahar tal-assedju ta' Ippona mill-Vandali. Ħalla warajh ħafna opri mhumiex mitmuma. L-aħħar xogħol tiegħu kienet littra 228 li x'aktarx li iddetta fuq is-sodda ta' mewtu u indirizza lis-saċerdoti tad-djoċesi dwar id-dmirijiet tagħhom għal waqt l-invażjoni barbarika. U kien midfun fil-Bażilika Paċis ġewwa Ippona. Aktar tard l-għadam tiegħu f'data inċerta ittieħed f'Sardenja u qrib is-sena 725 kien ittrasportat f'Pavja fil-Bażilika ta' San Pietru f'Ċeldoro fejn għadu sal-lum. L-aktar kotba famużi ta' Santu Wistin huma il-Belt ta' Alla u l-istqarrijiet, fosthom il-Belt ta' Alla hi l-aqwa biċċa xogħol tiegħu fiha u jagħti fil-qosor il-ħsieb tiegħu filosofiku, teoloġiku u politiku. Dan kitbu bejn is-snin 413 u 426. Il-bieraħ iċċelebrajna l-festa ta' bl-isem ta' Monika li għamlet snin twal 30 sena imnikta minħabba l-ħajja ħażina ta' Bina. Italbet u xerdet id-dmuħ bix-xewqa li taraha mibdul. Illum niċċelebraw il-festa ta' Bina, magħruf bħala Santu Wistin, isqof u duttur tal-Knisja. Fl-awtobiografija tiegħu magħrufa bħala l-Istqarrijiet huwa kiteb din is-sentenza famuża: O Alla, Inti għamiltna għalik
u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. F'waħda mid-diski tiegħu Bruce Springsteen jgħid ukoll li f'kull qalb hemm il-ġuħ bħal donnu hemm vojt f'qalb kulħadd u nibqgħu bil-ġuħ u bla mistrieħ sakemm ma nimlewx. U aħna nippruvaw minn kollox, pjaċiri tal-mument, relazzjonijiet, ikel tajjeb, affarijiet materjali, kumditajiet, lussu u oħrajn. Dan il-ġuħ jista' bħal jittaffa għal ftit tal-ħin, imma l-vojt ta' qalbna jibqa'. Dan għaliex kif skopra Wistin aħna maħluqa biex ngħixu faqda ma' Alla mħabba u xejn ħlief din l-għaqda ma timla lil qalbna. Dan il-vojt fina huwa infinit u jista' jintela biss b'Alla għax Alla biss infinit. Fl-istqarrijiet Wistin ikompli jirrakkonta li dam ħafna jfittex din l-imħabba fil-postijiet żbaljati, imma fl-aħħar saba f'Alla jew aħjar Alla sab lilu. U Wistin joħroġ bil-għanja tiegħu ta' mħabba lejh. Din turina li wara ħafna snin Wistin sab li hu Alla l-unika imħabba li tissodisfa lil bniedem. Xi ġmiel ta' kliem li juri l-qsim ta' qalb ta' Wistin għax dan wisq biex skoprih u beda jħobbu. Jgħid li ħaseb li se jsib il-ferħ f'affarijiet maħluqa u li fl-istess ħin Alla kien tant qrib tiegħu anzi ġewwa fih. Imma kif seta' jgħid li Alla kien ġewwa fih? Iva, għax l-Ispirtu Santu hu qrib tagħna u bħal nifs li nieħdu. L-għanja hija din. Tard jien ħabbejtek żbuħija bla tarf. Tard jien ħabbejtek ġmiel tas-sew qadim tas-sew ġrid. Inti mulejja kont tammar ġewwa fija, fittixtek barra minni u jien bla ebda sura taxxaqt b'dik iż-żbuħija tal-ħolqien tiegħek. Int kont miegħi u miegħek jien ma kontx. Żammewni l-istess ħwejjeġ li ma kinux jeżistu li kieku mhumiex fik. Inti għajjatli u l-widnej torox infetħu bis-sejħa li għamiltli. Bħal berqa xħett id-dija tiegħek fuqi, neħħejt li l-amat, xerritt il-fuħa tiegħek u jien ġbit nifs il-ġewwa. Għalik kol nimxenna, issa li doqtok imġewwaħ u għaċċan, missejtni u jien tħeġġiġt. Iva, Alla kien qrib tiegħu, imma hu kien għadu ma ntebaħx bih. Alla jinsaq fina permezz tal-Ispirtu Santu huwa qrib tagħna bħal nifs li nieħdu. L-Ispirtu Santu bħalissa jinsaq fik u lest li jkun il-gwida, l-ispirazzjoni u l-għallim tiegħek u jitlob minn ġewwa fik. Imma dan jagħmlu biss jekk inti tħallih. Itolbu bil-qalb biex ikompli jieħu kontroll ta' ħajtek f'dan il-mument u għafdah li ju jista' jimlik b'dak il-ferħ u b'dik il-paċi li jekk iddur id-dinja kollha ma ssibiex. Warrab minn ħajtek dak li taf li qiegħed iżommok il-bogħod minn Alla u jżomm lil Alla milli jkun jista' jagħtik djan f'qalbek li forsi bla ma taf inti tant imxenna għalih. U nagħlaq b'talba mill-isbaħ ta' Santu Wistin. Lilek biss inħobb mulej, warajk biss irrid nimxi, lilek biss irrid infittex u lilek biss irrid naqdi. Nitolbok mulej, ikkmandani dak li trid, irrid naqdik bil-ferħ kollu ta' qalbi, għaliex mhux l-indiema imma l-imħabba qiegħda tsejjaħ lilejk. Amen mulej li nkun kapaċi nisma' dak li int tixtieq minni. Ejni ngħix dak li tikkmandani u kmandani dak li trid. Għamel li nsibuk, għax qabel ma nsibuk ma nistruħux. Fik biss tinsab il-għena u l-mistrieħ tagħna. Int għamiltna għalik o Alla u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. Amen.